għal min huma indirizzati l-korsijiet li jorganizza l-Istitut ta' Formazzjoni Pastorali. Forsi nista' identifika 3 oqsma differenti ta' persuni li qegħdin ifittxu, ta' persuni li qed jagħtu servizz fil-Knisja u ta' persuni li jixtiequ jagħtu servizz aħjar fis-soċjetà mid-dawl nisrani. Nibda mill-ewwel waħda, dawk li jixtiequ jinżlu iktar fil-fond fil-fidi tagħhom. Hekk hemm diversi persuni fis-soċjetà li qegħdin isaqsu fuq il-verità tal-ħajja, fuq Alla x'ikkomunika magħna u għaliex, fuq is-sbuħija tal-fidi. Hekk allura għandna korsijiet bħal pereżempju it-triq ta' sbuħija. Dan huwa kors ġdid li jitkellem fuq l-arti u kif l-arti imma l-istorja tal-arti sagra tikxef il-fidi li hemm warajja u tgħin lill-istess persuni li qegħdin jieqfu quddiem opra ta' arti biex jiskopru xi ħaġa profonda f'qalbhom. Imma jinżlu wkoll iktar fil-fond fil-fidi tagħhom. Hekk għalhekk għal min qiegħed ifittex li japprezza iżjed il-fidi li rċieva, korsijiet bħal dan li qed ngħid, mit-triq ta' sbuħija, kors bażiku tat-teoloġija, hemm ukoll pereżempju kors fuq l-esperjenza umana tat-talb, hekk dejjem biex wieħed jinżel iktar fil-fond fl-esperjenza tal-fidi li rċevejna. It-tieni qasam huwa għal dawk in-nies li qegħdin jagħtu servizz fil-Knisja f'diversi oqsma. Nħu eżempju, hemm diversi li jaħdmu fil-Kummissjoni Familja, fil-parroċċa, oħrajn li jaħdmu ma' familji fih dan il-ministeru tagħhom, pereżempju fil-katekezi u fil-ħidma mal-adolescenti u ż-żgħażagħ. Hemm dawk li jakkumpanjaw il-koppji fil-korsijiet ta' kana. Hekk allura għandna kors ta' madwar 6 xhur darba fil-ġimgħa fejn wieħed jindirizza iżjed il-Ministeru fil-Familja jismu Family Ministry u wieħed jinżel iktar fil-fond fit-tagħlim tal-Knisja fuq il-familja fil-kuntest attwali fejn il-familja qed topera fil-ħdan soċjetà f'bidliet kbar li twassal imbagħad mhux biss għat-tarif imma wkoll għal mod kif wieħed ħajakkumpanja lil-koppji fid-domandi differenti tal-ħajja. Għandna kors ieħor pereżempju li jindirizza għal dawk li jaħdmu fil-qasam taż-żgħażagħ, hekk għall-adolescenti u żgħażagħ, hekk għandna diversi nies li qegħdin jagħtu diġà servizz u jixtiequ jitħarġu aħjar biex jifhmu iżjed ir-realtà taż-żgħażagħ illum, il-ġenerazzjoni l-ġdida x'domandi ġib magħha, x'inhuma l-opportunitajiet biex wieħed jaqsam il-Vanġelu maż-żgħażagħ, kif wieħed joħroġ iktar il-kwalitajiet taż-żgħażagħ u jaqsam mal-oħrajn. Hekk mela diversi korsijiet li jolqtu l-ħtiġijiet ta' min qiegħed jagħti servizz fil-Knisja. Imbagħad għandna nies oħrajn li huma professjonisti jew interessati li jinvolvu ruħhom fis-soċjetà b'mod li d-dawl tal-Vanġelu idawwal il-ħidma tagħhom. Hekk allura hemmhekk għandna wkoll korsijiet li jindirizzaw din id-domanda. Pereżempju, hekk għandna diversi nies li jaħdmu fil-qasam tas-saħħa. Neħdu n-nurses pereżempju, jew tobba, jew physiotherapist. Allura għandna kors li jagħti dimensjoni spiritwali kif tgħin fil-qasam tas-saħħa ħalli tindirizza l-bniedem sħiħ. Għandna kors ieħor huwa fuq il-responsabilità tagħna quddiem il-mistoqsijiet tal-ambjent. Hekk allura hekk dan il-kors jindirizza tfittxija ta' diversi nies ħalli jħallu t-tagħlim tal-Vanġelu, t-tagħlim soċjali tal-Knisja jgħinna nindirizzaw domanda tant kruċjali fid-dinja li qegħdin ngħixu fiha bħalissa, kif nieħdu ħsieb id-dinja li hija d-dar komuni għalina l-koll. Hekk allura diversi korsijiet li jwieġbu għal bżonniet tan-nies biex jinżlu iktar fil-fond fil-fidi tagħhom biex jaqdu aħjar il-ministeru tagħhom fil-Knisja u biex ikunu nsara attivi fis-soċjetà.